F'Santa Lucia l-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li jekk Gonzi PN jerġa' jkun elett għandu sorpriżi korroħ għall-middle class fosthom fuq l-età tal-pensjoni. Il-pożizzjoni tal-Partit Laburista dwar dan hija ċara. Aħna ma nemmnux illi iż-żieda fl-età tal-pensjoni hija s-soluzzjoni. Aħna nemmnu li s-soluzzjoni qiegħda fi frażi waħda: tkabbir ekonomiku li jilħaq lil kulħadd. Dwar l-immigrazzjoni illegali, Joseph Muscat qal li ninsabu f'sitwazzjoni fejn pajjiżna iktar qed jingħata għajnuna mill-Istati Uniti milli mill-pajjiżi Ewropej dwar l-immigrazzjoni. Il-Gvern irid ikun jiebes fil-for Ewropej u ma jistax jibqa' ċass. Joseph Muscat irrefera l-aħħar każ żvelat mill-Partit Laburista fejn l-inċeneratur tal-Marsa intuża biex jinħarqu karkassi ta' annimali infettati mill-Afrika ta' fuq. Qal li wara li kien żvelat il-każ, il-MEP ammettiet li kienet ilha tafal xi jiem dwaru. Il-Ministru Mario De Marco, responsabbli mill-MEPA, żgur li kien infurmat b'dan il-każ, iżda xi ħadd iddeċieda li ma jintqal xejn fil-pubbliku. Qegħdin nistennew illi jkun il-Prim Ministru illi jaħtar din l-inkjesta, imma fuq kollox li jkun il-Ministru De Marco illi jgħid b'mod pubbliku dak illi verament kien jaf u ddeċieda li jagħmel dwar dan il-każ. Dwar il-PBS, Joseph Muscat faħħar il-ħidma professjonali tal-ħaddiema u esprima solidarjetà magħhom waqt li kkundanna l-manipulazzjoni politika li għaddejja. Semma wkoll li żewġ proposti ġodda li l-Partit Laburista qed iressaq fil-qasam soċjali. Gvern ġdid jagħmel studju għall-impatt soċjali għal kull deċiżjoni ekonomika maġġuri li jieħu. Fl-istess ħin bi gvern ġdid, persuni b'diżabilità li jispiċċaw bla familja isibu tistennihom sistema ta' kura u residenza fil-komunità f'dar privata jew komunitarja ta' daqs żgħira. U dik hija l-mentalità li rridu ndaħlu f'dal pajjiż, ma għandek bżonn tmur titkarrab l-ebda partitarju jew politiku nazzjonalista, l-ebda partitarju jew politiku laburista, għax li huwa tiegħek mhu ħajmissulek ħadd.